journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, church trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Minn Monsignor Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat tad-Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. F'isem Ġesu l-għodwa tajba, kemm ħaġa sabiħa dawn il-ġranet qed niċċelebraw flimkien bħala komunità nisranija dan iż-żmien tal-Eid, dawn il-50 jum sal-festa ta' Eid il-50 ta' Pentekoste. Grazzja kbira li ingawdu lil Ġesu fil-ħajja tagħna, ingawdu din il-preżenza tiegħu kif wedna hu li se jibqa' magħna u l-quddiesa hija proprju mument fejn Ġesu huwa magħna niltaqgħu miegħu u nħalluh anki jidħol ġol qalb tagħna. Ejjew niftħu qalbna għalih ħalli nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna miegħu. Nirringrazzjawh lil Alla tal-li tagħna lil Ġesu. Nitolbuh jgħinna ħalli verament ngħixu ħajja tajba, ħajja qaddisa. U nitolbuh ukoll jadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien infaħru lil Alla. Glorja lil Alla fil-għoli tas-smewit u paċu fl-art lill-bedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġih. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missieri tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf Alla bin il-Missier, int li tneħħi d-nobit tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nobit tad-dinja il-qatt tal-qalb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-ogħla Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, in salvajtna bil-misteru tal-Eid. Saħħaħ lilna l-poplu tiegħek f'dan id-don qaddis biex issa li ksibna ħelsien sħiħ. Inħabirku għal dak il-għena tas-sema li t-tama tagħna qiegħda tferraħna fuq l-art. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Narejt il-50 Pietru qal lin-nies tal-Ludija. Ħajkun jaf żgur il-poplu kollu ta' Iżrael li lil dan Ġesu li intom sallabtuh Alla għamlu mulej u Messija. Dan il-klim li semgħu laqtilhom qalbhom u qalu lil Pietru u lill-Apostli l-oħra: L-aħwa, x'għandna nagħmlu aħna? U Pietru weġibhom:
indmu u jitammet kull wieħed minnkom fl-isem ta' Ġesu Kristu għal maħfra ta' dnubietkom u intom tirċievu d-don tal-Ispirtu Santu. Għax il-weda qiegħda għalikom u għal uliedkom u għal dawk kollha li huma fil-bogħod, dawk kollha li l-mulej Alla tagħna sejħilhom. U b'ħafna kliem ieħor tom xhieda u issihom billi qallhom: salvaw lilkom infuskom minn dan in-nisel ħażin. Għalhekk dawk li laqgħu kliem u tagħmdu u dakinhar ingħaqdu mad-dixxipli madwar 3000 ruħ. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Flimkien, bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Sewwa il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa jagħmel u jħobb id-dritt u sewwa. Bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Flimkien, bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Ara, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżaw minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tiba tiegħu, biex jeħlishom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Flimkien, bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Ruħna tixxenna għal-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. Flimkien, bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Marija baqgħet il-barra mill-qabar, tibki. Kif kienet qiegħda tibki, tbaxxiet lejn il-qabar u rat żewġ anġli libsin l-abjad bil-qiegħda, wieħed in-naħa tar-ras u l-ieħor in-naħa tar-riġlejn, fejn kienu qiegħdu l-ġisem ta' Ġesu. Huma qalula: Mara, għalfejn qiegħda tibki? U hi wieġbet: għax ħadu lil Sidi u ma nafux fejn qiegħduh. Kif qalet hekk daret lura u rat lil Ġesu wieqaf, iżda ma ntebħitx li kienu. Ġesu qalilha: Mara, għalfejn qiegħda tibki? Lil min qiegħda tfittex? Iħasbet li kien il-ġardinar u qaltlu: Sinjur, jekk ħadtu int minn hawn għidli fejn qiegħdtu u jiena nġibu lura. Ġesu sejħilha Marjem. Daret u qaltlu bil-ludi: Rabuni, jiġifieri Mallem. U Ġesu qalilha: la tmissnix, għax għadni ma tlajtx għand il-missier, imma mur għand ħuti u għidilhom li se nitla' għand missieri u missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. Marija ta' Magdala marret għand id-dixxipli u tagħthom l-aħbar: rajt il-mulej u qaltilhom x'qalilha. Din li għadna kemm rajna hija l-kelma tal-mulej Ġesu. Tifħir lilek Kristu. Hekk jiena iktar qatitni f'dan il-qari tal-lum propju fl-ewwel ġurnata u dawn il-ġurnata wara lejt, hija propju l-esperjenza li għamlu n-nies li kienu viċin ta' Ġesu. Kemm Ġesu bidilhom dawn in-nies. U llum għandna żewġ eżempji kemm ta' Pietru u kemm ta' Marija Maddalena, tnejn min-nies li kienu qrib ta' Ġesu, però li fil-fatt dan Ġesu bidilhom f'xi ħaġa sabiħa. U lejt verament jidher il-qawmin ta' Ġesu jidher ħaj issa fihom. L-ewwel qed naraw lil Pietru li sa ftit ilu sa ġimielu konna qed naqraw il-mument li fih waqt il-passjoni ta' Ġesu meta mara qaltlu intu wieħed minnhom ċaħat ma rridx juri minnu, beda jibża. Illum naraw lil Pietru, l-istess Pietru, wara li qam Ġesu taħ il-ħajja, wara li rċieva l-Ispirtu Santu, joħroġ fi pjazza quddiem 3000 ruħ u jitkellem bil-miftuħ li dak Ġesu li jintkom sallabtu, dak hu is-Salvatur tagħna, dak hu li ġie biex jifdina, dak hu li ġie wassalna l-imħabba tagħna. U 3000 ruħ ikkonvertew minħabba il-kelma perswassiva tiegħu. Dan il-bniedem li sa ftit qabel beża quddiem mara waħda juri minnu. U issa altru x'qed juri minnu.
altru li nbidel, altru li sar apostlu, altru li sar verament wieħed minn dawk l-apostli u disċipli li Ġesu qal morru u xandru fid-dinja kollha din il-bxara tajba tal-imħabba tal-Alla. U din hija l-esperjenza sabiħa li għamel Pietru flimkien mal-apostli tiegħu, kif bidilhom minn nies beżana għal nies b'kuraġġ kbir, tant b'kuraġġ li kollha barra San Ġwan batew il-martirju għalih, mietu għalih, altru beżawx. U mbagħad għandna il-persuna ta' Maddalena, Marija Maddalena, l-Vanġelu jgħidilna li Ġesu tant ħabba din il-mara ġabara il għaliex neħħilha seba' tixjaten. U kienet tafulu ħafna il-fatt li bidilha ħajjitha. U tant ħabbitu din il-mara, baqgħet issegwih lejn kollu, sal-aħħar, sa fuq is-salib. Fil-fatt anke narawha li żewġ nisa oħra marru fl-ewwel mument tal-sbieħ il-ħadd ta' meta kien lejt, meta Ġesu qam il-mewt, marret fuq il-qabar flimkien ma' dawn iż-żewġ nisa biex jidilkuh biż-żejt kif kienet id-drawwa. Però meta ma sabuħx marru għand l-apposti jgħidulhom li ma sabuħx. Però Marija reġgħet marret hi weħida, kif naraw illum fil-Vanġelu, reġgħet marret hi weħida biex hemmhekk tibki lil Ġesu. Għax tant ħasset li tilfitu, tant iddispeċija. U dan Ġesu propju għax urid l-imħabba tagħha lih u li kien weri anke ħafna mħabba qabel meta bidlilha ħajjitha, illum issa altru bidlitx ħajjitha. Tantu hekk li anke Ġesu magħha għamel rigal speċjali li kienet l-ewwel persuna li weriha lilu nnifsu mqajjem. Kien l-ewwel persuna li ratu il-xuxtat. Kienet l-ewwel persuna wkoll li marret għand l-apostli din id-darba mhux qalba maqtuha bħal meta marret l-ewwel darba ma tnejn l-oħra il għaliex ma sibniex il-Ġesu ma nafux fejn qiegħduh. Immissa id-darba marret u qaltilhom rajt il-mulej u kellimni l-mulej. U hawnhekk issa waslet aħbar sabiħa bħalma qed ngħidu għal Pietru li din id-darba issa Marija ħarġet u bdiet tipproklama lil Ġesu, dan Ġesu li ratu ħaj, imma li jgħixet miegħu, li jgħixet l-imħabba tiegħu, li konvertiet, li bidlet ħajjitha, li issa saret persuna ġdida. U dan hu dak li għamel Ġesu fina meta aħna verament inħalluh jidħol fil-ħajja tagħna, jibdlilna l-mentalità tagħna, l-attitudnijiet tagħna, il-mod kif nitkellmu, il-mod kif naġixxu, il-mod kif naħsbu. Dan hu li għamel Ġesu fil-ħajja tagħna meta aħna nħalluh. Dan hu l-qawmien li aħna nipparteċipaw fih. Dan il-qawmien li jtina Ġesu fil-ħajja tagħna. Kemm hu sabiħ li Ġesu meta taqra l-Vanġelu il-ħin kolli għamlilna kuraġġ. Kuraġġ tibżawx, taqtawx qalbkom, tinkwitawx. Il-ħin kollu dan il-kliem Ġesu. Il-ħin kollu dan il-kliem li għamlilna kuraġġ nimxu l-qudiem ħalli verament ma naqtawx qalbna inkunu xhieda ta' din l-esperjenza ta' Ġesu fil-ħajja tagħna. Kemm sabiħa li Ġesu mbagħad iwedna jien nagħtikom paċi li ma tafx tagħtih id-dinja. Il-ferħ tiegħi ikun fikom, qedtilkom dan biex il-ferħ tagħkom ikun fl-aqwa tiegħu. Dan hu li qed joffrilna Ġesu l-xost. Din hija l-esperjenza sabiħa ta' dan Ġesu meta aħna nħalluh verament jidħol fil-qalb u l-ħajja tagħna. U l-quddiesa bħalma qed nagħmlu dalodu hija proprju l-okkażjoni biex permezz tal-kelma tiegħu, permezz tal-Ewkaristija, inħallu dan Ġesu jibdilna fih, jibdilna f'esperjenza ta' ħajja. Ejjew nirringrazzjawh flimkien u nitolbuh jgħinna ħalli verament dan Ġesu ikun vera fiċ-ċentru tal-qalb tagħna. Hekk ninsabu fil-preżenza ta' dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbiet tagħna. Nitolbuk l-ewwel nett għalina l-insara ħalli nipparteċipaw bis-sħiħ f'dan il-qawmien ta' Ġesu. Ħalli dan Ġesu mqajjem il-mewt jagħti lilna wkoll din il-ħajja u nipparteċipaw f'din l-esperjenza sabiħa tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li f'dawn il-ġranet għadhom il-bot minn Alla. Għadhom qalbhom magħluq għalih, ma jridux jafu bih. Nitolbuk mulej li tmissilhom qalbhom u ttihom persuni li lesti jgħinuhom ħalli jsibu lilu fl-imħabba kollha tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-familji tagħna. Saħħaħna fil-għaqda u s-slim ħalli verament fid-djarna jkun jixraq il-preżenza tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li għaddejjin minn xi forma ta' tbatija, minn uġieħ, minn mart, minn inkwiet, minn firda tal-eżis, għatihom mulej li anki huma jsibu il-farax tiegħek u l-qawwa tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-eżis mejtin tagħna
li għaddew l-ħajja l-oħra jew nemnu li tassew Ġesu qed iħejjilna post kif qalilna hu fejn immorru l-koll. Nitolbu ħalli dawn ħutna igawdu lilek għal dejjem. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Hekk nitolbu l-Madonna li kienet hi wkoll ipparteċipat minn din l-esperjenza tal-qawmien ta' Ġesu. Nitolbu li anke lilna tagħtina dan il-frott ta' Ġesu mqajjem il-mewt. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek. Imberkenti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej midejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħen mulej għalina għall-familja tiegħek u ilqa' l-offerta li qegħdin nagħmlulek. Għatina l-għajnuna u l-ħarsin tiegħek biex ma nitilfux il-grazzi li qlajna u naslu għallena ta' dejjem fis-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfaw lubna għal fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħad nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbinna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullu mkien fid-dinja, il-bledmin kollha jimtlew bil-għena u aħna flimkien mal-anġlu mal-qaddisin nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr ta' li d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra ta' dnobiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan li għandna fostna huwa Ġesu li qam il-mewt. Ħaj, jinsab issa fosta f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna
Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem il-ġisem u mid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Għaqada fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin kollha. Ftakar mulej fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda fil-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqaddsa Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Impoġġu il-fiduċja tagħna f'dan Alla li huwa l-missier tagħna u li jħobbna. Jew nitolbuh bil-qalb it-talba li għallimna Ġesu. Bis-siena li inti fis-smawit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ejda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib, issa eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom u miegħek ukoll. Nofru li xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħasen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfred minnek. Dan hu Ġesu ħaj fostna f'din l-Ewkaristija mqaddsa. Ħinina aħna l-koll jixtieq jagħtina mill-istess ħajja tiegħu billi nirċevuh f'din l-Ewkaristija mqaddsa. Mulej, ma jistħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Talba għat-qarbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment
nitolbok li tiġi fija spiritualment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Tolbu. U Alla li tista' kollox, inti tajt lilna l-familja tiegħek il-grazzja kollha tal-magħmudija. Għati widen għat-talb tagħna u għamel li qlubna jitħejjew tajjeb biex ikunu jistħoqilna ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Imbirku lil-mulej nroddu ħajr lil Alla. Berikna Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Naslu fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ narfukom li l-ktieb Soter li jiġbor fih tal-Parrandan il-ġimgħa mqazza u anke lajt jinsab għall-beħ. Fil-ktieb hemm talb komunitarju u meditazzjonijiet spiritwali li jirriflettu dwar iż-żbuħija tal-passjoni tal-mulej u d-dawl tal-qawmin tiegħu. Il-ktieb jinxtara mill-Kurja tal-Arċisqof il-Furjana jew mill-ħwienet tal-Kotba Kattoliċi kollha. Inħeġġukom sabiex f'dawn il-jiem qaddisa tattendu tipparteċipaw fiċ-ċelebrazzjonijiet ta' tridu tal-Għid fil-parroċċi. Tista' tiċċekkja x'hemm fil-parroċċa tiegħek u f'parroċċi oħra billi żżur il-website ħinijiet.knisja.mt. Grazzi tal-inqattu magħna l dan il-mument ta' talb u nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Il-Kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu kont bil-ġuħu tmajtuni, kont bil-aċċis ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma li mhux biss qed jitqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari. Tajjeb li nitlu f'link ta' li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn tkun xi ħaġa li tillina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesina u għafmana, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urja li inti jomna lik isma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Peress li qegħdin fl-ottava tal-lejt imqaddes se ngħidu flimkien il-misteri tal-glorja. L-ewwel misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu qam il-mewt. Issirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib
iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uri li inti jomna lik isma' talb tagħna, Ġesu twilet għalina tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-inferno u l-ġenna l-rwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa
mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma uri li inti jomna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-inferno. U l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tal-glorja meta l-sidna Ġesu bat lill-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lill-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slima għalik Marija bl-grazza u li għal-mulej miegħek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bl-grazza u li għal-mulej miegħek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bl-grazza u li għal-mulej miegħek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bl-grazza u li għal-mulej miegħek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bl-grazza u li għal-mulej miegħek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bl-grazza u li għal-mulej miegħek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bl-grazza u li għal-mulej miegħek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bl-grazza u li għal-mulej miegħek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bl-grazza u li għal-mulej miegħek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bl-grazza u li għal-mulej miegħek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma uri li inti jomna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-inferno u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tal-glorja meta Sidna Marija ġiet imtella fis-sema bir-Ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lill-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slima għalik Marija bl-grazza u li għal-mulej miegħek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bl-grazza u li għal-mulej miegħek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bl-grazza u li għal-mulej miegħek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bl-grazza u li għal-mulej miegħek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bl-grazza u li għal-mulej miegħek berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bl-grazza u li għal-mulej miegħek berk inti fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazza Marija l-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazza Marija l-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazza Marija l-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazza Marija l-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missir, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina inti jomna lik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-inferno u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tal-glorja, meta Sidna Marija ġiet inkurrata reġina tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semej u fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru lil-minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazza Marija l-mulejmiek mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazza Marija l-mulejmiek mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazza Marija l-mulejmiek mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazza Marija l-mulejmiek mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazza Marija l-mulejmiek mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazza Marija l-mulejmiek mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazza Marija l-mulejmiek mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazza Marija l-mulejmiek mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazza Marija l-mulejmiek mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazza Marija l-mulejmiek mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missir, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u tamatana. Slima għalik li kienajtu li xaħna turufnatu li teva. Li let nitnedu aħna nikpu nofu f'dan al-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwalina u klejniet tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa u Verġin Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semej u fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru lil-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazza Marija l-mulejmiek mberkindi fost in-nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba tal-ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om bil-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja tal-Alla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li siet safja. Itlob għalina. Om li siet nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħu l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħu kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħu kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mela tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' Sema. Itlob għalina. Kewba ta' Filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-mniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnistamna l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Di tolbu. Għatilina għaddejja tiegħek moli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejla ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasdu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fit-tqieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħsiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija lilek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija tqedet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja għallanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp. Itlob għalina. San Sebastjan Martri. Itlob għalina. San Tirrokku. Itlob għalina. San Pawl Missiera. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon. Itlob għalina. Beata Diodata Pisani. Itlob għalina. Intkom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Tolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb
ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bl-għeda dak repetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Klisem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu feru Alla u feru bniedem, imbierek klisem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek għal-Ibiro Malla Marija Santissima, imbierek għal-imqazza Makulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġnuhom, imbierek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.